Wara snin ta' telqa u abbandun, fl-istess waqt li konna qed nippumpjaw il-miljuni għad-dil fraudolenti ta' tl-isptarijiet, issa il-poplu Malti se jkollu jistenna mill-inqas xarejn oħra biex ikunu nafu x'inhu l-pjan tal-gvern ta' Roberta Bella għal dawn l-istess sptarijiet u mill-inqas 9 xhur oħra biex naraw il-bidu ta' suppost xogħlijiet fuq l-isptar San Luqa. Dan ġie konfermat mill-Ministru tas-Saħħa Ġatjana Bella f'intervista li saritlu mat-Times meta ġie mistoqsi dwar id-deal ma' Vitals u Stewards u l-fatt li l-isptarijiet jinsabu f'abbandun totali. Il-Ministru jikkonferma li l-Gvern żbalja meta ħalla tmexxija ta' dawn l-isptarijiet f'idejn il-barranin. Jiena m'għandi l-ebda problema li ngħid li lan tal-gvern ta' dakinhar li wassal servizzi f'dawn l-isptarijiet li ma twassalx. Ġatjana Bella wera b'mod ċar li l-pjan tal-gvern għall-isptar San Luqa għadu biss fuq il-karta u m'hemm xejn konkret. Il-master plan għall-isptar ħanerġa' ngħid f'Mejju ħankun nista' nagħti id-dettalji. Sal-aħħar tas-sena tkun bdejt kisser ġifieri. Sal-aħħar tas-sena jiena nispera iwa li jekk ma nsibux intoppi bit-tenders nkunu nistgħu nibdew. Mistaqsi wkoll dwar il-possibilità ta' ritorn ta' Joseph Muscat bħala kandidat Laburista, l-istess persuna li taħt it-tmexxija tiegħu sar id-deal fraudolenti mal-Vitals, Ġatjana Bella qal li hu ma jara xejn ħażin li Muscat jikkontesta. Taqbel li Joseph Muscat joħroġ għall-MEP? Dik hija l-ewwel deċiżjoni tiegħu. Ejju qed ngħidlek taqbel, m'hemmx qed ngħidlek jgħidlu x'jagħmel. Ifhimni, jiena Joseph ħabib tiegħi qatt ma tkellimna fuqha ħankun onest. Jekk rid jikkandida ruħu, jien biex inżomm.